Bahar bimbat li kapaċi jibla l-art. Riħ b'qawwa ta' rifnu li xejn ma jrażnu. U xita li kapaċi ġor magħha kull ma ssib tul it-triq. Dan kien propju dak li karatterizza l-aħħar jumejn f'pajjiżna. Il-baħar hawn supposti wkoll għax kuljum ninżel hawn isfel, kont tiftaħ il-garax, nagħmel naqra kafe jew naqra dan hawn kien ikun kelli ġixti ħbieb, issa m'hemmx tagħmelu. Iżda l-faċilità fejn kien iqatta dan il-ħin ta' kwalità farlapsi m'għadix possibbli għalissa. Kmieni l-4 filgħodu għan jużar il-ħsarat kbar li ħalla l-maltemp f'din iż-żona fil-limiti ta' siġġiew li jiffrekwentata minn bosta. Kienet evidenti li ż-żona nbidlet totalment mill-forzi naturali. Ir-rampa li kienet tintuża biex in-nies jinżlu lejn il-bajja u l-moll tinsab infarka kompletament. Il-blad kien fil-baħar b'mod naturali, inqasam f'diversi biċċiet partijiet minnu jinġarru fil-garaxxijiet li spiċċaw bil-bibien u anki ħitan sfrondati. Il-kiosk li kien iservjat kbir ta' Maltin u turisti li kienu jżuru din iż-żona ukoll spiċċa kważi midfun taħt il-blad. Fuq il-post kellimna mal-perit Mario Ellul mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi li kien hemm biex jevalwa s-sitwazzjoni u jippjana triq il quddiem biex tissewwa l-ħsara. Innota li fortunatament dan l-aħħar il-Gvern ħoloq mappa 3D taż-żona li se tkun qed tgħin ferm biex isir ix-xogħol neċessarju biex il-post jerġa' lura fis-sura oriġinali tiegħu. Issa ħanibdew il-proċess ta' evalwazzjoni tal-ħsarat kif eżatt jikkalma t-temp għax ma nistgħux nieħdu kondizzjoni għax il-mewġ u l-imbattadu dieħel. Umbagħad nibdew il-proposti tagħna ħalli naraw kif dan is-sit, l-iskal u l-istrutturi li kien hawn jerġgħu jiġu mibnija mill-ġdid ukoll naħsbu biex jitilqa' maltempati oħrajn. Fortunatament għandna scan, jiġifieri qabel ma ftit żmien ilu konna ħadna scan ta' din l-erja kollha, allura għandna eżatt l-affarijiet kif huma u kif kienu. Farlapsi wkoll kien preżenti s-segretarju parlamentari responsabbli mix-xogħlijiet pubbliċi Omar Farrugia li wkoll tkellem ma' dawk l-aktar affettwati u offra s-sapport assolut tad-dipartiment. Bħala Public Works ser nagħtu l-impenn kollu tagħna sabiex issir l-evalwazzjoni meħtieġa sabiex is-saħħa u s-sigurtà ta' kull bniedem li jiġi iżur dan il-post tkun imħarsa u naraw it-triq qudiem sabiex nerġgħu l-ħajja l-Arlapsi bħal muser nagħmlu f'postijiet oħrajn bħal Birzabbuġa, bħal Marsa Xlok, bħal Marsa Skala u nħeġġeġ il-Kunsill Lokali sabiex jersqu l-qudiem u fejn hemm bżonn il-manutenzjoni meħtieġa fil-lokalitajiet tagħhom bħala Public Works qed nagħtu l-impenn kollu tagħna sabiex nassistu u nagħtu lura l-ħajja lill-komunitajiet tagħna wara dan il-Malten kbir. Sa dan it-tant statistika mill-Protezzjoni Ċivili turi li sa kmieni l-4 filgħodu irrispondew għal 228 siġra mqaċċtin, 119 il-sejħa għal tindif ta' debri, 14 l-inċident bil-billboards u tabelli ta' toroq, persuna maqbuda f'lift u 27 vetturi, 45 periklu b'cables ta' dawl, każi ta' materjal perikolus u nirien li qabdu minn karozzi u 6 sejħiet f'każi ta' rar fost oħrajn. Sa dan it-tant fl-aħħar aġġornament ħabbar li fl-aħħar jumejn u nofs il-ħaddiema tal-korpi dixxiplinati assistew fi ftit anqas minn 700 inċident. F'Marsa Skala is-sitwazzjoni ma kienet xejn differenti minn dik Farlapsi. Il-promenad popolari tal-lokal ġarbet ħsarat kbar, iċ-ċint fil-parti l-kbira tiegħu iġġarraf waqt li stajna ninnutaw opri tal-baħar li kienu merqin kompletament. Oħrajn inġarru fit-triq. Diversi ristoranti qed jaraw problemi kbar biex ikunu jistgħu jerġgħu joperaw fl-immedjat. Bil-bibien mifquajn imwietu siġġiet li nġarru fil-baħar u ħsarat kbar fl-appliances. Ir-residenzi fiż-żona wkoll ma kinux eżentati mill-ħsarat. Bħal lokalitajiet oħrajn is-siġar anke dawk maturi tqaċċtu bil-konsegwenza li l-fdalijiet imblokkaw partijiet tal-lokalità. Fiż-żona taż-żon or parti mill-promenad iġġarfet kompletament waqt li bibien tal-ħadid tal-garaxxijiet tawġu litteralment. Ma dawk li ġarbu ħsarat kien hemm ukoll Birzebbuġa u Marsa Xlok, bid-dajjes ukoll jinġarru fuq il-bajjiet u mal-moll. Taslima l-istess ħabbata mal-illa tal-maltemp minn fuq il-baħar. Fix-xatt tal-belt sitwazzjoni identika. It-triq magħluqa f'direzzjoni waħda minħabba li l-baħar laħaq il-livell ta' triq. Kawża tal-maltemp il-fast ferry bejn il-belt Valletta u Bormla jew Għawdex ġie sospiż wara li l-moll sarulu ħsarat strutturali. Fix-xajra, ir-railing tal-promenad tul ta' kważi 40 metru inġar kollu mal-qawwa tal-ilma. Dan b'konsegwenza li l-ġebel spiċċa f'nofs ta' triq.
Fis-sfond ta' dan kollu One News ukoll tkellem ma' Fiona Borch Lewis, Vice Chairperson tal-Assoċjazzjoni tal-Insurance Brokers, li qaltilna li f'ċirkostanzi simili hemm perċezzjoni ħażina li l-ħsarat ma jkunux koperti minn polza tal-assigurazzjoni. Meta wieħed jara l-polza tal-assigurazzjoni ma jsib l-ebda esklużjoni fejn tidħol act of good. Jiġifieri wieħed jista' jkonsidra l-storm, tempest jew flood bħalma kellna f'dawn il-ġranet huma koperti taħt il-polza tal-assigurazzjoni. Kemm jekk wieħed għandu polza tad-dar, anka dik bażika li tkun forsi minħabba xi loan tad-dar, eċetera, u kemm jekk wieħed għandu negozju li ovvjament meta jinxurja għalih u hemmhekk ukoll għandu wieħed mill-main perils li huwa storm.